Suppost li f'pajjiżna n-nies jinqdew minn servizz tas-saħħa li huwa bxejn, iżda ta' kull darba qed jiġri għaliex fil-Mater Dei qed jingħataw appuntament mhux kulħadd ikun jista' jistenna u jkollu għalhekk jirrikorri għal servizz mill-privat, ovvjament bi ħlas. Qed jiġri hekk anke fuq sempliċiment operazzjoni tal-ftuq. Anzjana li tkellmet ma' Onjus qalet li kellha tirrikorri għal sptar privat biex tagħmel intervent tal-ftuq wara li l-isptar Mater Dei qalula li ma kinux ser jagħtuha appuntament qabel 3 snin wara. L-istess anzjana li għandha 64 sena diġà stennit 10 xhur biex tingħata appuntament għal 3 snin oħra. Għatlu inni 10 xhur nistenna l-appuntament. Għabesu għalli hemm waiting list kbira għalli jista' jkun li indaħluk, ninċemplulek 3 snin oħra. 3 snin oħra.